Preview. Preview. Il-lejla tajba ħbib tiegħi il-125 episodju ta' Migzo l-inserta fid-derbi d'Italja li fl-Allianz Stadium ta' Turin intemmet bl-iskor ta' 1-1. Kienet logħba illi jekk taqbad l-ewwel kwarta logħob iż-żewġ timijiet studjaw ferm il-xulxin. Chiesa wara kwarta logħob falla ċans li kieku daħal kien jaqleb il-logħba ta' taħt fuq, nazzarda ngħid għax wara kwarta kont mur fil-vantaġġ kontra waħtin fil-mument fil-Kampjonat Taljan kienet tagħtina aktar saħħa. Iż-żewġ gols ġew skurjati fl-ewwel taqsima l-gowl tal-Juventus. Il-kelma Taljani hekk kaparbjetà kien mod kif daħal Vlahovic u mhux biss fl-azzjoni tal-gowl. Imma anke fil-logħba ġifieri kien veru iffukat li minnu mbagħad sar il-gowl. Il-gowl tal-Inter li it-Tuttosport jiena ħanqermakom f'dak il-ħin fuq it-television ma rajtux fuq għajnejja għax ma kien moħħni fejn hu l-ballun. Imma Tuttosport qed tippunta subajja fuq il-VAR li Darmian sabbat mal-art lill-Chiesa u t-tieni taqsima forsi kien fiha nqas ċansijiet imma Juventus għalqu tajjeb ħafna, forsi l-Inter dieru naqra superjuri fejn għandu tqassimu hekk. Biss però naħseb li finalment id-draw wieħed ġust u tħallina b'dan ir-ritmu tajjeb illi wara 5 rebħiet u rajt kif ġiex punt illum il-Milan resqu aktar viċin u dawk temm isfel li qed nistenna l-logħba kontrihom resqu naqra aktar viċin tagħna x'qed kellejla qalbi ħarġet. Imma kontra dak mhux qalbi biss toħroġ, bl-imsar hemm kollox joħroġ. Jiġifieri dik dejjem. Imma dik issa naraw fil-konċizzjoni. Jekk il-Bambin irid. Nikkonċentra fuq il-lejla. Illum irritorna fil-ground kontra qalbi. Għax kontra qalbi ngħid. Aleksandro li trid u ma tridx il-coach li għandna Allegri żgur xi minuta jew oħra ħajtih u fil-fatt daħal u fi ftit ħin li għamel fil-ground ħassejtna qed nilagħbu b'10 mhux b'11 għax Kwadrado beda dej ninfuqu. Ovvjament Kwadrado qed insemmi Kwadrado naħseb ma stenniex aħjar. Niddeq ngħidha dan għall-bixtej ħobbs għax da ġiex miljuni, Antonello stekkoraġini warajja, ġiex miljuni u 500,000 għandu minn l-Inter ma ħax is-sommhom laħa minn ġol Saudi Arabia. Nista' nsejjaħlu l-mejjed bil-ġuħ ma stenniex ġifieri xi akkoljenza aħjar fl-Allianz Stadium. Ħaniġi naqra għal Paġelli. X'esni inti fil-verità x'esni ma kellux xi logħba diffiċli. Issa ngħiduha hi kif inhi. Il-Bremer u l-Rugani ħantihom 5 kull wieħed Gattilhom ma kellux logħba wow. Ġifieri speċjalment fil-gowl u l-istess Rugani. Ma però Rugani il-kummentatur tat-television uża kemmtejn li jogħġbuni ħafna huwa leader li se nafu kemm ilu mal-Juventus silenzjuż.
Bremer ħaqqu 6 għax naħseb kien l-aħjar wieħed mid-difensuri. Kambjażu għala karta ta' fl taqsima setet id-determinat anka l-loba tiegħu il-mod kif lab, minħabba l-bizzak jaqla t-tini waħda jiġi barra. Ħaqqu 6 McKennie panejt li l-lum xorta l-aqwa 2 panejt li kienu Vlahovic u Chiesa. Imma McKennie impoġġeħ fuq il-podium tal-plejers Juventini. Ħaqqu 6 rebaħ il-Blalen, ovvjament loba bħalhom se titlef il-Blalen ukoll qed ma' tim li mhux tajjeb biss fl-Italja da u ma x'inhu ma runners up Ewropej u nemmen li fl-Ewropa li hija kompetizzjoni totalment differenti wkoll jistgħu jaslu. L-famuża Allegrata l-lum lab Hans Nicolussi Caviglia bli l-sena ma kien mislu fl-Salernitana u li Allegri rrid insommu u fissija li lab għax hu replaceja li Locatelli li weġġa fil-logba preċedenti kontra l-Karjeri ħaqqu 5.5. Rajtu plejer li ma panikjax fej kien hemm il-ballum meta kal-ballum saqaj maqax jaseġera jew hekk fis-sens ftit qabel ma qalgħu forsi kien hemm naqra azzjoni naqra b'makakkerija jew aktar esperjenza fil-logba tal-futbol da bħal kwalunkwe xogħol ieħor qed jitrabbi l-esperjenza ma' żmien. Issa kien aħjar ma' inti 5.5 sostitwit minn Locatelli li żgur ħaqqu 6. Il-Captain Rabiot ħaqqu 6 ifhimni llum lab logħba sodisfaċenti u appunt fil-midfield. Kostic għalkemm kien midfielder għax bit-3-5-2 imma rajtu iktar qed jinżel jgħin id-difiża. Fil-fatt f'meta kien offensiv li xejn kien inċisiv għala safra fuq naħseb faul vendetta li mhux naħseb faul vendetta kien fuq Quadrado li għax ukoll Quadrado ma li daħal għala safra inti 5.5 sostitwit minn dak l-iskars li ġri jasal Ġunju forsi jitlaqlem Alexandro li ovvjament mhux ħantih vot. U kieku jkoll intih vot fuq il-ġiex minuti li lab intih -2 għax ukoll Quadrado beda d-dej minn fuqu. Imma insomma. Vlahovic ħaqqu 7 għal-mod kif qed il-kaparbjetà kull meta beda jattakka ħafna l-ballun. Skurja wara 7 jum tista' tgħid. Imbagħad għamel mossa li kritiċi biex ta' jien għadni hawnhekk. Fakar li Vlahovic qed jiswa lil Juventus 43 miljun euro. Sekk qed jiswihom komplessivament. Sostitwit minn Milik fiftitejn li daħal fil-kwarta daħal kemm iżballum. Ġifieri ma tantx nista' żgur intih vot il dak. Chiesa u 7, Chiesa ħadem ħafna u kien wieħed mill-aħjar players. Sostitwit minn kien ukoll mhux ħantih vot. Allegri għal totalità holistikament mod kif ipprepara l-logħba u żvolġit il-logħba tieħ 6.5. Nisqar li l-aħħar kwarta bżajt immens għax l-Inter għadhom f'dan il-lig għadhom qatt ma qalu go fl-aħħar kwarta u tendenzjalment kienu jiskurjaw iktar u qed tara naqalgħu il-go fl-aħħar. Dan xi jfisser li għalkemm xorta neqpa' nemmen li huma l-favoriti l-Inter biss però għall-inqas ma tajniex u l-lig għall-inqas sissa għadu ma ġiex maqtul għax jekk jaħslu jaħarbu daw ħadd ma ħajżommhom definittivament. Imma għall-inqas issa mhux biex niġġieldu għalik imma b'dan ir-ritmu anke għall-futur il-plejers żgħar li hemm qegħdin jibnu l-esperjenza u Ġunto li qed jagħmel biċċa xogħol li qed iġġedded il-kuntratti ta' plejers fundamentali. Ġifieri bħalissa tinbena l-bażi, it-transizzjoni Juventina nafuha, il-problemi finanzjarji ma taffawx. Issa fuq dil-ġimgħa kien hemm anke l-laqgħa tal-azzjonisti ġie provat telf ta' 123 miljun euro li huwa nofs tas-sena l-oħra. Ovvjament inqalgħu li mhux il-mertu tal-programm tal-lejla ċertu disgwid fuq kif qed taġixxi l-amministrazzjoni tal-Juventus li jien fl-opinjoni tiegħi qed tagħmel sew tagħlaq ċertu affarijiet għalkemm tal-Calciopoli forsi ngħidha kontra qalbi ma xorta ma kien ħajġri totalment
Xejn, jiena ma naqbilx u neqpa' ngħidha straight, neqpa' nafulu lill-anjelli tar-rebħ li tagħna ma naqbilx li minn meta ġie Ronaldo l-ilem jiena li t-tmexxija ta' Anjelli qabdet in-niżla u kien jiena neqpa' nemmen li kull organizzazzjoni hi x'inhi hix politika, hix gażin tal-banet, hix sportiva, hix soċjali, kwalunkwe tmexxija m'għandix taqbes bejn il-5 u 10 snin għax jitrabbew l-eruq u jitrabba l-qarnit. Ġifieri ngħidha bluntly il-lejla kelma bl-Ingliż u dejjem nemmen li jkun hemm nifs ġdid. U semmi ekonomikament ġunto li ftit qabel il-logħba illi qal illi jekk ikun hemm okkażjoni nippruvaw għaliha, qed jingħad li jista' Juventus imur xi plejer tal-Lazio, Lazio li Sarri jiena għalkemm il-lig imniżżel imma ma tantx fraħat bih dak il-lig illi llum qal jekk jaħseb li l-problema tal-Lazio jistejtla, imma hemm ħafna players li mhux kuntenti u jista' jkun jiġi xi plejer jekk mhux f'Jannar fis-sajf li ġej. Dak li kelli xi ngħid kemm fuq il-logħba u kemm rid inha naċċel ngħid naqas ġara dil-ġimgħa u viżavi anke x'beda jintqal anke f'sit Italjani u rrid naqgħad anke ġara viżavi Sarri, ħanalqgħu inħalli il-kelma fidejn Antonello. Mela, skużawni, fuq problemi sar tal-life. Grazzi l-ewwel net lilkom illi qegħdin nisseguna l-lejla, grazzi lil Mark tal-analiżi tiegħu, grazzi wkoll lilkom illi lilkom isseguna l-125 programm milestone żejt fl-istorja ta' Mixzone. Niġu biex nitkellmu naqra fuq il-logħba tal-lejla, grazzi wkoll il-Glenn Brady u Marcel li ġibduli l-attenzjoni illi ma kontx qed nistema' problemi żgħar tal-life, imma insomma nitkellmu fuq il-logħba ta' dak kemm intemmet. Juventus wieħed Inter wieħed fil-fema tiegħi rajna logħba ċess bejn żewġ timijiet illi waħd bejn li tista' tgħid huma l-aqwa żewġ diviżi fis-Serje A. Kienet logħba magħluqa kif kont qed nistenna. Jiena fil-fatt id-diskors tiegħi qabel Inter Juve dejjem kien wieħed b'xejn mhux iżjed. Wieħed b'xejn, wieħed b'wieħed forsi ma kontx noħodha bi kbira illi xejn b'xejn lanqas u fil-fatt ġara għaliex it was a cage affair kif jgħidu l-Ingliżi u naħseb illi kien riżultat ġust dak li rajna illum ġewwa l-Allianz Stadium. Tista' tgħid żewġ goals maħdumin tajjeb u sew min-naħa tal-Juventus u sew min-naħa tal-Inter għalkemm jiena ma nafx it-Tutto Sport x'kienet qed tara f'dak il-preżunt episodju VAR, forsi nkun nista' nara naqra wara l-live b'mod elaborat x'inhu jiġri. Minkejja dan kollu naħseb illi huwa draw li jkompli jsaħħaħ iżjed l-argument illi l-isfidanti ewlenin tagħna għar-rebħ tal-kampjonat ser ikunu l-Juventus. Imma il-Milan għalissa xorta ħanżommhom hemm. Jiġifieri, speċjalment jekk jinqalgħu mill-Ewropa, jistgħu jerġgħu jkunu ta' theddida. Napli għalissa trid iżżommha minn Mark Ebrahim ukoll Voldiri għalkemm issa Napli irridu naraw se jiġri fil-ġimagħtejn li ġejjin. Plejer li llum ġobna ħafna, speċjalment kif daħal kien il-Kolombjan illi għamel xogħol iktar milli għamel Dumfries fl-logħba sħiħa biex inkunu ċari. U dan illum irridu ntuh il-mertu kollu illi wkoll dan il-plejer għandu.
Jiġifieri issa Juventus fl-aħħar għaddiet ħarsitna tmur għal logħba li jmiss eh, li hija kontra l-Benfica, naf li hija relevanti għax għaddejna, imma jiena l-grupp irridu akkost ta' kollox. Qed inkun ċar kristall ma naffordjawx niġu t-tieni. Il għaliex is-City rebħu l-grupp, ir-Real rebħu l-grupp, il-Bayern rebħu l-grupp, il-favoriti l-oħra kollha li jieħdu Champions League. Sissa qegħdin l-ewwel fil-grupp tagħhom jew rebħuh għata l-Paris Saint-Germain ma naffordjawx niġu t-tieni fil-grupp tagħna. Qed inkun ċar jiena l-erba' sejjer Lisbona u rrid niġi lura bi 3 punti without expense advance. Ħalli mbagħad għalmenu id-decider ta' Real Sociedad forsi jkolli ġiex riżultati favur. Għalkemm ovvjament id-differenza tal-goals bħalissa qed tiffavorixxi lill-Ispanjoli. Mela, issa għalissa nifqu hawnhekk. Se mmorru għal ftit mumenti ta' riklami, għaw għana għalix kif nidħlu jienu Mark nidħlu biex naqraw il-messagġi li qegħdin ta' tibatulna intom u wkoll forsi nagħmlu ftit konsiderazzjonijiet finali fir-rigward ta' din l-isfida. Ibqgħu magħna għaliex dalwaqt nerġgħu nkunu magħkom. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Matul ix-xahar ta' Novembru, Gamebreaker se jkun qed joffri diversi skonti għal Black Friday. Żuru l-istabbilimenti tagħna ġewwa Birkirkara jew fuq is-sit gamebreakermalta.com ħalli ssiru tafu iżjed fuq l-offerti vantaġġjużi li Gamebreaker qed joffru għal dan ix-xahar ta' Novembru. Gamebreaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Allura t-tini parti tal-programm Mixzone fejn lejla jiena u Mark Kembri qegħdin ukoll niddiskutu il-partita bejn Juventus u Inter. Inħeġġukom biex ukoll tkomplu tinteraġixxu magħna permezz tas-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa għalikom, għandna wkoll xi kummenti illi sejrin naqralkom minn hawn u ftit ieħor biex ukoll Mark ikun jista' sabin nkun nistgħu nwieġbu għal dawn il-kummenti. Mela, Aless Rick qed jgħidilna l-Inter ġabu dron kontra 14 pas-soltu. Nispera elabora ftit fuq dan kumment għaliex la jiena ma fimtu żgur u personalment ma narax li kien hemm żbalji arbitrali marr. U gwida il-referi all in all mexxija tajjeb bħala l-logħba b'mod fluidu stil Ingliż ħa kif ngħidu aħna l-Maltin. Ma nafx hux forsi qed jirreferi għal dan li qed jintat tutto sport. Le, da supporter tal-Inter minn lider.
Ma fimni, ma kienx hemm xi ħaġa favur il-Juventus, sa hija jekk ħanqogħdu sejrin bir-rutina li l-Juventus ħallelejn. Kulħadd jaf x'kienet il-preskrizzjoni fil-Calciopoli u jwieġeb Naħseb lilu għadu. jiena fil-fema tiegħi naħseb li nkun mezzejjed, Je- biss Jena ma rajtx episodji favur Juventus. qabel ma nkomplu naqraw il-messaġġi, jiena li nkun nsejt naqra fattur importanti, naħseb illi taqbel miegħi Mark illi llum kienet logħba ċess li Ovvja, il-mod kif kienet u l-Juventus iddefendow b'saħħa, letteralment b'saħħa. U dik il-forte tagħhom. eżattament is-saħħa tal-Juventus hija id-difiża u anke l-Inter inna ma naqilhom gowl żmien twil. Smajhom ukoll li daħal isegwina Edim Fella ħabib tiegħi u ta' Mark. Naf li Edim insellimlek l-ewwel net, naf li konturin, naf li forsi tibgħat ilna wkoll feedback min-naħa tiegħek. Inkomplu naraw naqra messaġġi Mark. Tislijiet edim. Mela, Nida mill żgur huwa kuntent dan anke minn dak li qal wara nofsinhar, is-Sur Joseph Magri il-YouTuber Milanista li nixtieq ukoll insellmulu qed jgħidilna li draw ġust prattikament qabel sew miegħi u sew ma' Mark, però Barella jagħmel ħafna xeni. Ġust naqbel miegħek hawnhekk. U ħank ziċċada fuq li għal Joseph għax għadu jippoppja li issa mhux qed nara l-intervista ta' Allegri. Allegri għal importanti li l-Juventus ma tilfux. Fil-fattek ġara. Ifimni, Allegri qed jgħidlek, manki Mark qed jgħidlek u anki Antonello qed jgħidlek li l-importanti li ma kellix telf. Lik huwa twil ukoll. Eżattament, għatfadal ħafna xi Baqa. tfadal. Jiena U pereżempju rridu ngħidu li ġeneralment meta Allegri kont jiġġieled għalik, il-lik jibda jiġġieldu minn frar Marzu. u għalhekk. Ifimni Mark, inti qabel inti fl-inħar tal-intervent tiegħek qed illi favoriti, orrek forsi naħodha l-Inter favoriti. Bħal meta l-Juventus fil-passat kienu jkunu huma. Għatfadal ħafna xintlab, biss ma rridux ninsew ħaġa l-aħwa. Il-Juventus qegħdin bla tazzi. L-Inter għandna tim illi jekk irridu nistgħu niġġieldu għall-erba' tazzi din is-sena. U jiena qed ċara wkoll. Super Cup f'Jannar li jista' tkun se taħdilna xi ġib lobijiet li mbagħad irridu naraw meta ħanirkupraw. Volter ħanerġgħu niġu bil-logħba tal-Asterski bħalma konna sentejn ilu u Champions League irridu naraw sakemm se nibqgħu sejrinux. Jiġifieri min qed jaħseb illi l-Inter se jiġru bih il-lig, nkun onest magħkom, sejrin żbaljati għax għatfadal ħafna u ħafna x'jintqal. Jiena ma noħodix bi kbira li l-kampjonat jiġi deċiż fl-aħħar ġurnata. Jekk speċjalment il-Juve jibqaw magħna, qasna minn f'jannar ħajġibu akkwistihom u l-Milan jinqalgħu bit-tazzi. L-aħwa għatfadal ħafna. Qed ngħidha l-ewwel wieħed lilek Mark. Volnieri. Mela, iżjed kummenti. Il-President tal-Inter Club Malta, Marcel Merċija, li nixtieq insellem, grazzi wkoll tas-support li jagħti lil din il-paġna. Qed jistaqsi fuq din l-episodju tal-VAR. Però Marcel kif qal tajjeb Mark dim il-lider ħarġu bija tutto sport lajnu laqqas ma rajna ġara u ma ġara. Rajna bela. Fit-tina għab iż-żewġ timijiet bes minn xulxin. Ja ċert, dik naqbel, kienet ċara. Naħseb nasab biex naqbel ma'kom ukoll jiena. Issa ngħid xi ħaġa jien jekk ma jimpurtax. Isma' hawn xi nies li qed jgħidu li ma nifhimx il-futbol, għandhom kull dritt. Fil-fatt kont sema preċizazzjoni fuq għajn issek qed tgħid tal-kumment ta' Joseph Farrugia. Għandhom kull dritt, però sa fejn naf jiena jekk da Joseph Farrugia ġie li frekwenta l-Allianz Stadium, issa x'qed ngħidlek li jiena nkun hemm kuljum, dak nixtieq u f'ħajti huwa ppjanat li nkun hemm iktar spiss, ġi ngħidha pubblikament li għadha petada f'ħajti nkun iktar spiss hemm. Imma tista' tisma' t-tisfir lejn il-plejers tiegħek stess, ma jfissirx li ma taħmilhomx jew ma tħobbhomx. Sa fejn naf jiena anke l-ġurnalisti kritikaw, jiena ma jartux personali, jiena ta' ma' Aleksandro. Żmienu għamlu kien hemm seasons għamilhom tajbin, u anke s-sena l kien hemm lob li għamel tajjeb, ma li personali. Beżżani l-mod kif jiddefendi. Da mhux se nsemmu xejn. Jiena s-sena l-oħra
Jiena saħan se nsemmu xejn episodju li sar fuq din l-istess paġa s-sena l-oħra. Wara Napoli Inter tellajt ritratt ta' ħmar u għettilhom li dal-ħmar u Gagliardini merda l-Inter. ġifieri Le, Joseph ma nagħmel ifhimni assolutament xejn jien jgħid ma irrid dan nitkellem. il-kumment. Għandek dritt tal-opinjoni tiegħek imma U jekk tant jifhem fil-futbol m'għandix problema li niltaqa' miegħu jgħallimni. F'każ li Malta ma titlax fin-Nations League għal grupp C, forsi hu post Markolini dar raġel u miegħu ikun hemm is-Sur Tony Azzopardi. Għax jiena ma nafx supporters tal-futbol ma nafx nispera di mhux storja bħal tal-politika li jgħid il-leader ikun ben fatt, mela għax it-tim tiegħi jkun qed jilgħab ikun ben fatt kollu tajjeb. Ħares dana kull tim ikollu dak iż-żewġ ples illi jkunu maqla. Eżempju l-ewwel wieħed jiena. Ir-Rugani kritikajtu kemm il-darba, imma dis-sena laqli ħalqi. U anke Moise Kenny joħor li laqli ħalqi dis-sena, u McKenny. L-importanti li l-kritika dejjem tkun kostruttiva, u x'kumbat. Eżatt. Diki, u jiena sa fejna fin ma la jart fil-personal. Jiena għedt fil minuti li jagħmel hemm Kvadrado għadda minn miegħu żiffa. Aħna dejjem ir-regola tagħna dejjem hija nżommu l-kummenti fil-ground, jew fit-trakkax ovvjament għandna wkoll il-Formula wieħed. Inkomplu bil-kummenti. Juventin bilħaq li huwa ċampjon tad-dinja tal-moturi qed issemmi trakkanti. Pekko Bagnajja. Tajjeb. Aħbar kurjuża illi ma qasimu fadna fija, proset ukoll lil-Mark u lil-Mark ta' dina l-aħbar. Mela, Brady Buġeja semmilna il-loba tal-Kolombjan li tkellim fuq ukoll u għalilna loba monotona kollox baqa kif inhu. Salvatore Muscat, ħlejna disem minuta minn ħajjitna. Jien ma nafx x'ħela. Ifimni, mela jien naħli ħafna ħin f'ħajti, għax u għet jena nattendi għal maġġor parti tal-lof fil-kampjonat lokali, għat tista' tgħid forsi bniedem da m'għandux jagħmel f'ħajtu. Ikun hemm ċertu lob tal-Juventus ukoll ma jkunux għall-altezza tagħhom. Forsi għalhekk il-fatt x'kienet logħba monotona wkoll. Ma nafx allura meta xi darba ħareġ u ma pjaċir da jgħid ħalas jew nofs minn ħajtu, sa tiġi kif tiġi ju. Inżommu kummenti il-kummenti fil-ground. Daniel Garzija s-komplu dejjem bil-messagġi, bil-problema bidu qasta pers kanna kemna ħira nżommu l-aħjar tim tal-Italja, dejjem nibqgħu hemm u ma nispiċċaw qatt, dan huwa supporter tal-Juventus. Le dak naqbel miegħu għandna ħafna l-ikbar lakuna li għandna qiegħda f'nofs il-ground għax mhux għax il-plejers li hemm huma ħżien għax numerikament bħala kwantità qegħdin kif qegħdin effaġġjol sospiż minn xhur ieħor għamel dik il-balbuljata Pogba qed nistennew by the way qed issemmu Pogba qiegħda imminenti li tinqata' s-sentenza tiegħu apparentament, ġifieri mbagħad hemmhekk il-Juventus ikun jistgħu jaslu għal deċiżjoni finali fuq seġġi mill-kuntratt tiegħu. Ma nistux li hemm Danilo qiegħed barra sa forsi tgħidu li ma nħassx għax hemm Rugani jipplejsjah. Mhux inhu Danilo utli speċjalment għaż-żgħażagħ li hemm l-esperjenza tiegħu. Mela, iżjed kummenti Inkakija supporter tal-Inter fadal ħafna lob u kollox jista' jiġri kellna wkoll il-Klomar Brinkat li risponda għal Joseph Markri, però fuq il-logħba tal-Milan diġà tkellimna llum wara nofsinhar. Le, Volderi ħafna mis-segwaċi tagħna Mark jidher illi qablu mal-ħsieb ma' ħsibijietna lejla. Fimni tantx kien hemm fiex iddur. Kieku l-kampjonat Taljan naħseb kien għadu bil-ġiex punti għax qed jiġini ta' meta kont ħafna iżgħar. Naħseb illum kienet tiftakara l-iskedina għall-X. Tiftakara l-X. Ekku. L-hemmhekk kienet mut bil-ġiex punti iktar illum. Ekku. Volderi. Le, kif qegħdin ngħidu issa kif qegħdin ngħidu wkoll it-triq għada twila ħafna. Di minn għalija 13 logħbek minn ixqed inħawwa. Eżattament. Kif 13 logħba tal. Għadbuqa 25 mela. Eżattament. Fadal ħafna, fadal eternità. Jiġifieri. Għadbuqa l-aħħar
sal-aħħar ta' Ejja. Mejju jistgħu jiġu ħafna affarijiet. Jiena naħseb illi ma nafx hekk Mark għandek xi kummenti oħra xi żdid fuq Jien taf il-logħba. xkurzita għandi m'għandix taqsam ma' logħba tal-lum, imma rrid nara xi-kampjonat Taljan mhux imdorri jieqgħu. Is-soltu jieqaf fi żmien il-mied, id-darba mhux se jieqaf. Ma nafx tistax ikollha impatt jew le fuq il-kampjonat, hemm minni ma nafx għax aħna ngħidu li l-futbol Ingliż tibda tieħu idea x'jiġri fi żmien il-miliet. Issa ma nafx jekk din nistgħux napplikaw għall-futbol Taljan kemm insegwi l-futbol Taljan qatt ma rajta di l-ewwel darba. U di għamluha naħseb biex ineħħu dawk il-lobta l-infra settimanali għaw il-lobta matul il-ġimgħa. Eżattament, għalkemm jien onestament ma tantx qbilt magħha li il-kampjonat jibqa' dej Le jiena fil-festival naħseb tal-miliet. business wise tagħmel sens għax dak li jkun forsi eżempju ġej miliet l-aħħar tas-sena l ħammur Ek eżempju l-Inter home fil-miliet u l-Juventus home fil-viċin l tas-sena, għamur naddi l-miliet u tas-sena, u dak li kun forsi tixxi regali, daw isma dan business wise. Anka l-mod kif imbieħu l-pakketti ta' serja, veru l-futbol taljan jgħet arku btejħu ħdejwan, imma tinsix loba probabli ta' żmien sena mux ħankunu għadin nitkelmu għadal-ħin, imma probabli nkunu għadin nitkelmu għafxil 5 ta' wara nofsinhar, jekk mhux qabel jekk tintaf fil-nofsinhar. Aħjar. Aħjar, jina taf kif naħsibha Mark, inqas ma jkollna logħbiet il-ħadd bil-lejl iktar aħjar. Imma jdaqunix il-lob tal-ħad billej, imma dak mid-bniedem mitfema. Jiġifieri, però mbagħad inti ta' aspett ieħor, l-aspett ta' anke psikoloġiku tal-plejers illi dan ħadd mu robot. Dik il-ġimgħa break naħseb illi Fatt, tkun dovuta anki meta nqisu li dis-sena ukoll ġejja l-Euro u ukoll. ħafna players tista' tgħid hemm possibilità illi jibqgħu għaddejjin sal-aħħar sa nofs Lulju jekk it-tim Ekku. tagħhom Efimni di waħda rispettiv. mill-problemi kbar u sa ġej inventaw dil-World Cup tal-clubs, komplu jżidu l-players, il-pressure fuq il-players. Eżatt, Money Talks kif ikanta l-grupp Alan Parsons Project. Nissuġġerilkom ukoll issibuha fuq YouTube, dik YouTube diska sabiħa ħafna dawk il-dilettanti tal-mużika. Mela, aħna min-naħa tagħna naħseb illi dak li kellna xi ngħidu qed nieħ Mark. Nieħu din l-okkażjoni biex nirringrazzja lill-sponsors tagħna illi huma il-Catalan Game Breaker Spaces u The Barber Room. Taħal messaġġ finali nixtieq naqrah ukoll mingħand Daniel Mallija li qed jgħidilna da partner tal-internet jgħidilna jiena kuntent bil-prestazzjoni tagħna jekk tara l-istatistika kellna il fuq minn 600 pass u 8 xuttijiet kontra 4 xuttijiet u 300 pass min-naħa tagħhom. Plus li aħna qegħdin fl-Ewropa u huma le. Statistika interessanti ta' xuttijiet. Tina, Interessanti di. Mark, ma nafx forsi għandek xi kumment fuqha? Le, jen l-istatistika toġobni immens. Għalek għetlek l-Inter xorta kem ma kienx jisu xi divarju kbir fil-logħba, ma xorta jidru kemm xejn aħjar. U da jisu qara dak li kelli ġo moħħi ma konx naf kif ħan nispjegaħ ġabu statistikament. Eżattament, bravu wkoll il-Daniel ta' dan il-ħsieb tiegħu. Naħseb biex nkomplu naħseb nistgħu nibdew nagħlqu wkoll. Infakkarkom illi dan il-programm minn hawn ftit ieħor se jkun jidħol fuq il-YouTube channel tagħna. Irridkom ukoll titlu hemmhekk jekk tliftu l-programm minn issa ħalli tkunu tistgħu taraw ukoll dak kollu illi jkunu qegħdin niddiskutu aħna fuq il-portals tagħna. Il-programm li missa jkun għada fit-8:30 programm Her Life fejn se jkollna lil Karl Parisi kellimna fuq Roma Udinese, Oliver Cicluna, Everton Manchester United, rebħa tajba wkoll Red Devils u wkoll Kopajt Chris janalizza il-logħba Manchester City Liverpool. Għada wkoll se jkoll nerġa' nidħol l-Atlantijaw nixxintikom kif jispiċċaw l-intervent tagħna il-YouTubers voldieri ibqgħu
hemmhekk il għaliex għada f'8:30 ser nkunu qegħdin live, apparti wkoll matul il-ġurnata ikollna ripetizzjonijiet, aħbarijiet u iżjed statistika, speċjalment fejn jidħlu l-kampjonati illi spiċċaw illum tal-muturi Formula 1 u Formula 2. Mark, aħna niltaqgħu għal konfront li jmiss fl-4 ta' frar, min Għamil jaf jrid. fej u kif se nkunu fil-ġranet li jmiss, però xorta issa Deċembru se jara diversi sfida skudetto illi ser ilaqqawna ma' diversi timijiet qed narak titħaq le fimni. Xorta titqishom bħala konfronti diretti, alla volja forsi qegħdin naqra waqtu għajn, sew in-Napoli, Le, da sew tqul il-Lazio, sew ir-Roma. Le, da tqul inqishom. Inkunu ċari u skjetti, forsi n-Napli għandna naqra ta' angsta li jom għal diversi raġunijiet, jien minħabba l-coach u inti minħabba t-tim per se, ma insomma, dik hija storja oħra. L-aħħar messaġġ Mark qabel ma nagħlqu. Xejn, se nħeġġeġkom komplu segwu l-programmi tagħna, jalla naslu għat-tragwardi li jmiss iktar malaj il-150, 175 finalment il-200. Probabbli naħseb immissu l-175 is-sena. Hemm ċans. Qed nikkalkula hemm ċans żgħir Voldiri. Jekk dan hemm is-sena dieħ fis-season li ġej min. Fimni, sissa diġà minna 45 programm u għadhom u għadna f'nofs istaġun Voldiri. Laqqas nofs staġun għadna. Eżattament, jafna l-qtuhom, ma kif jgħidu sa kif ivra vedra. Jiena Sorry? Dak kollox minn nagħti ħadd pjaċi li l-logħba spiċċat b'mod kalm mhux kif spiċċat il-logħba tal-Koppa Italja s-sena l-oħra f'frakas. U saħħasu l-logħba li jmiss mal-Monza li mbagħad jien ħan ikkummenta mort ir-rekordja il-ħadd bħalhom ġimgħa fl-4 ta' nofsinhar. Eżattament, dik imbagħad l-iskeda inħallu f'idejn l-appli n-namser tagħna Lorjana Brinkat biex imbagħad dik tgħidilna nhar il-ġimgħa sa nhar il-ġimgħa tfadal ħafna programmi oħra xi ħorġu. Il-lejl tajjeb, ħudu ħsieb jien narakom għada għal programm li jmiss mis-sensiela Mixzone u mal-kollegi l-oħra YouTubers tagħna. Ħudu ħsieb.